Il-kap nazzjonalista Alex Borch iddikjara li jrid li f'pajjiżna tiddaħħal data fissa tal-elezzjoni. Dan qalu waqt li kienet jindirizza attività politika fil-RND. U għalhekk hawnhekk ħanistaqsi mistoqsija. Għandniex insegwu dak illi propju anke ikun hemm fl-Istati Uniti u l-Ingilterra dak li jsejħulu FX term. Ma ngħidilkom x'inhu FX term. Illi id-data tal-elezzjoni tiġi deċiża propju fil-bidu tal-mandat illi tiġi elett fil-bidunet. Borch kien fatwalment skorrett meta semma illi dan jeżisti fl-Ingilterra. Dan għaliex minkejja li din il-miżura kienet iddaħlet lura fl-2011 kienet tneħħiet fl-2022. Fir-Renju Unit din il-miżura kienet waslet għal ħolqien ta' kaos u l-kriżi politika tal-2019 skont sit uffiċjali tal-Gvern Brittaniku nnifsu. Dakinhar li tneħħiet din il-miżura, il-Gvern Brittaniku kien argumenta illi bekk reġgħet iddaħlet iċ-ċertezza u l-flessibilità lura fid-demokrazija mingħajr ir-riskju illi din tkun ipparalizzata. Intant, kif iddedika l-biċċa l-kbira tad-diskors tiegħu ma jitkellem dwar xejn ħlief l-elezzjoni, Borch kompla jipprova jiżra l-inċertezza u uża lil min qed jippjana biex jiżżewweġ. F'min qed jippjana biex jiżżewweġ fil-ġimgħat li ġejjin. Biżibilju kelmuni, meta ġejja l-elezzjoni? Ħad tiġi fil-ġurnata li ħaniżżewweġ? Għax ħadd ma jaf. Din id-dikjarazzjoni tingħaqad ma' dik ta' ġimgħa qabel fl-Imdina fejn Borch kien iddikjara li bħalissa f'pajjiżna mhumiex jinbjaw air conditioners. Dil-ġimgħa kont qed inkellem wieħed illi importa l-air conditioners. Għalli jiena bħalissa tiswiet bisset nagħmel. Għalli minix nimporta air conditioners, xaġa sempliċi. Għalli għax m'għandix ordnijiet. Fil-Irendi fejn spikkanti l-tendenza ta' nies bħal Lewis Gallia, il-kap nazzjonalista għażel li jinjora kompletament il-pressjoni li bħalissa qed ikollha l-gwerra fil-Vant Nofsani fuq is-swieq tal-enerġija. Għalbiss li Malta m'għandax taqsam xejn mal-gwerra li għaddejja bħalissa, da minkejja li l-Gvern qed joħroġ il-miljuni sabiex jissussidja il-kontijiet minħabba dan l-istess konflitt. Kważi bdew jgħidu illi hawn kriżi ġo pajjiżna minħabba il-gwerra li għaddejja bħalissa. Għajli int Malta pajjiż neutrali x'għandha x'taqsam.